Fil-katekezi tagħna llum SSTA sejrin inkomplu nirriflettu ftit dwar il-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna skont dak li għallimna Ġesu. Kien fakkarkom li rajna sissa rajna 12 l-aspett dwar kif Ġesu xallem dwar l-Ispirtu Santu. Rajna l-weda li għamlinna Ġesu dwar l-Ispirtu Santu, rajna kif l-Ispirtu Santu għad-don ta' Ġesu irxuxtat. Rajna li Ġesu għallinna l-bżon li nitolbu għall-Ispirtu Santu. Ir-raba rajna Ġesu għallinna rridu nitwildu mill-Ispirtu Santu. Il-ħames rajna Ġesu għallinna biex namdu fisem l-Ispirtu Santu. Is-sitt ħaġa rajna kif Ġesu jitkellem dwar il-libertà tal-Ispirtu. Is-seba rajna klim ta' Ġesu li l-Ispirtu jagħtina l-ħajja. It-tmien aspett li rajna kienet il-weda li għamlinna Ġesu li aħna ħanitlibsu bil-qawwa tal-Ispirtu. Id-disa ħaġa li rajna meta Ġesu għalilna l-Ispirtu Santu ħaj jikkonvinċi d-dinja mid-dnub tagħha. L-10 ħaġa li rajna kif l-Ispirtu Santu jixet għal Ġesu. Il-11 ħaġa rajna meta Ġesu għalilna l-Ispirtu Santu ħaj fakkarna dak kull Ġesu għalilna. U 12 ħaġa li rajna meta Ġesu għalilna kif l-Ispirtu Santu se jirina fil-persekuzzjoni. Illum se naraw ħaġa oħra, 13 ħaġa, ovvjament daw ġbartom jiena ġifieri, nittama li ma qabbiż li xejn mill-Vanġelu, jiena naqraw nipprepara ftit, qed noqgħod indur eżattament Ġesu x'qalilna dwar l-Ispirtu. Illum ħan nieħdu sentenza oħra li qalilna Ġesu meħuda minn San Mattew kapitlu 12 vers 28, Matthew 12:28. U Ġesu jgħidlek: Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x'jagħtem bl-Ispirtu ta' dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Eżisti din is-sentenza turina xi ħaġa. L-ewwel ħaġa ħanpoġġuha fil-kuntest tal-Vanġelu. Ġesu eżistijaj wara li kien qiegħed ikeċċi anke x'jagħtem u xi drabi anke f'jum is-sibt u di kienet xi ħaġa li l-lut ma tantx kienet tislilhom. Mod tajjeb. Jakkużaw lil Ġesu li qed keċċi x'jagħtem bis-seta ta' Belżebul bil-qawwa tal-prinċep ta' x'jagħtem. Ġesu darba ħasbuh miġnun u darba ħasbuh imxajtan. U Ġesu qed jagħmilha ċara li hu qed ikeċċi x-xjagħtem bl-Ispirtu ta' Alla. Ġesu qed ikeċċi x-xjagħtem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jew naraw daqsxejn ftit dan xi jfisser għal Ġesu u xi jfisser anke lina fil-mixja spiritwali tagħna. Qabel ma nkompli nixtieq ngħid meta aħna nitkellmu mill-mixja spiritwali, bħala nsara qegħdin nifhmu mhux il-mixja spiritwali ġifieri bil-maqlub ta' dak li hu materjali, le. Mixja spiritwali għal nisrani tfisser mixja fl-Ispirtu Santu. Jiena naħseb li għandna bżonn nenfasizzaw aktar din il-ħajja fl-Ispirtu u għalhekk forsi jkun tajjeb li l-affarijiet li aħna ngħidulhom spiritwali fil-Knisja nibdew ngħidulhom fl-Ispirtu Santu għax proprju nkunu ħafna aktar anke bibliċi jekk nitkellmu b'dan il-mod. Skont San Pawl hija l-ħajja fl-Ispirtu li aħna qegħdin ngħixu. Allura, naraw Ġesu eżistijaj fil-Mamudija fil-Ġordan, Ġesu hemmhekk jimtela bħala bniedem fl-umanità tiegħu jiġi midluk jirċievi l-unzjoni l-anointing tal-Ispirtu Santu. Jirċievi l-qawwa tal-Ispirtu Santu fuqu. Wara dak il-mument, l-Ispirtu Santu jieħu lil Ġesu fid-deżert jitqabad max-Xitan. Ġesu jiġi lura bil-qawwa tal-Ispirtu u hemmhekk Ġesu jibda biex ngħidu hekk jevanġelizza, jibda ixandar is-saltna ta' Alla. Tevanġelizza hekk tfisser tagħmel preżenti is-saltna ta' Alla. U wieħed minn dawn l-affarijiet li Ġesu bħala il-Messija, il-Kristu, il-Midluk għax Messija Kristu hekk tfisser Kristu kif tafu mhux il-kunjum ta' Ġesu. Imma Kristu tfisser il-Midluk li tfisser il-Messija. Il-Midluk din id-dilka
li kienet tingħata l-islaten lill-profeti, lill-qassisin u xi nies li kellhom xi missjoni partikolari fl-Antik Testament, din id-dilka kienet issir b'żejt ikkonsakrat. Dak iż-żejt huwa simbolu tal-Ispirtu Santu. U Ġesu bħala is-saċerdot, il-profeta, is-sultan jindilek bl-Ispirtu Santu il-mument fil-Ġordan quddiem Ġwanni. Meta s-sema tiċċarrat waqt li Ġesu jitla jitlob u jinżel l-Ispirtu Santu. Ġesu mimli bl-Ispirtu jibda jipritka, jibda jfejjaq u jibda ikeċċi xjaten. Min hawnhekk mela nistgħu nifhmu dan il-vers li Ġesu jekk jien qiegħed inkeċċi xjaten bl-Ispirtu tal-Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna tal-Alla. Kull ħaġa li għamel Ġesu eżistijej hija azzjoni trinitarja. Il-missier li benu l-Ispirtu Santu għalkemm biex ngħidu hekk għandhom rol differenti ma' kull ma jagħmluh flimkien. Imma hawnhekk Ġesu qed jurina eżistijej il-bżonn tal-Ispirtu Santu fit-taqbida tagħna kontra x-xitan bħala sinjal tas-saltna tal-Alla f'nofsna. U din għandna bżonn nirriflettuha ftit eżistijej fil-ħajja tagħna x'aħna waħed mir-raġunijiet għaliex aħna rċevejna l-Ispirtu huwa biex ikollna l-forza u l-qawwa tal-Ispirtu Santu fit-taqbida tagħna kontra Satana, fit-taqbida tagħna kontra l-ħażen, fit-taqbida tagħna kontra l-tnub. L-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi eżistijej huwa kliem esperjenza ta' persuni li jgħidulek kemm iħossuhom dgħajfin quddiem it-tentazzjoni. Hija vera li aħna nnadju fija umana tagħna, però sfortunatament inħoss li xi drabi nifqu hemm u permettuli ngħid kelma eżistijej anke l-eżisħuti saċerdoti f'dan il-mument. Għandna ngħadru il-persuni kollha li jiġu għandna fid-djufija tagħhom, però nkunu qegħdin nonqsu bħala saċerdoti li ma nfakrux il-ħutna insara li fihom jammar l-Ispirtu tal-Alla permezz tal-Magħmudija. Aħna rridu ninfettħu għal din il-qawwa fid-djufija tagħna. Hija kontra t-tentazzjoni, kontra l-ħażen, kontra t-tnub, itlob lill-Ispirtu Santu. Itlob lill-Ispirtu Santu huwa hu l-qawwa tiegħek. Jekk għandek ħsieb li qiegħed titektek f'moħħok kontra martek, kontra żewġek, kontra l-kappillan, kontra xi ħadd fil-komunità tiegħek, jekk dak ħsieb dieħel m'għandekx kontroll fuqu, itlob lill-Ispirtu Santu. Jekk qed tħoss attrazzjoni lejn id-dnub, fejn lejn l-adulterju, li tmur fil-prostituzzjoni, li tara l-pornografija, li tisraq xi ħaġa mill-ħanut meta tmur tixtri, li tieħu xi affarijiet mu fuq il-post tax-xogħol. Hekk jekk tħoss din il-ġibda, din it-tentazzjoni, itlob il-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-iżbal tagħna ħafna drabi u aħna nippruvaw neħilsu bil-qawwa tagħna stess minn dawn it-tentazzjonijiet. U t-tentazzjoni akbar minna eżistijej. Hija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li aħna nistgħu ninħelsu. Mbagħad il-forza tal-Ispirtu Santu l-qawwa tiegħu għandna bżonn neżisti anke kontra l-oppressjoni diabolika għaliex kif nafu ix-xitan għandu l-ħidma biex ngħidu hekk ordinarja tiegħu dik li aħna nsejħula it-tentazzjoni. Però x-xitan għandu wkoll il-ħidma straordinarja tiegħu. Waħda minnhom hija l-oppressjoni diabolika, b'differenza mill-possessjoni diabolika hija din. Il-possessjoni hija meta x-xitan jieħu kontroll tal-fakultajiet tal-persuna, jiġifieri jieħu kontroll tal-speech, jieħu kontroll tas-smigħ, jieħu kontroll tal-fakultajiet tal-ġisem, mhux tar-ruħ u tar-rieda tal-bniedem, dak ma jistax imissa. Dik hija l-possessjoni li hija ħaġa rari. Però għandna l-oppressjoni li forsi ftit iktar komuni minn hekk. L-oppressjoni meta x-xitan minn barra ma jieħux kontroll
tal-fakultajiet tal-persuna, ma jitkellimx permezz tagħha, ma jinqedix bil-ġisem tagħha, però barra mill-persuna jipprova joppressa, jidalmilha moħħha, dejjem ipoġġilha ħsibijiet negattivi, ħsibijiet kontra Alla, tħoss il-moħħ kontrollat, jipprova joppressa billi jeqret il-ġid materjali. Xi drabi x-xitan anke jipprova joppressa bil-mart, eżisti, mhux qed ngħid il-mart kollu ġej mix-xitane biex niftehmu b'mod tajjeb hawnhekk. Imma iva xi drabi jista' jkun. Għalhekk insibu mumenti meta Ġesu l-ewwel ħeles persuna mix-xitan u mbagħad fejn jaqa'. L-isfortuna tal-lum eżisti li xi drabi anke fil-Knisja, anke bir-rispett lejn ċertu saċerdoti, nagħlmu li x-xitan ma jeżistix u dawn huma ereżiji żbaljati. Tatux widen min jgħallem li x-xitan ma jeżistix għaliex qed jitħaq bikom u qed jingannakom anke fil-Knisja. Qed jgħallem il-gidba. U l-gidba ġejja mix-xitan innifsu, li huwa missier il-gideb. Min jgħallem ix-xitan ma jeżistix u stess huwa mqarraq mix-xitan. Min-naħa l-oħra aħna m'rridux immorru minn estrem għal ieħor, jew ix-xitan ma jeżistix jew ix-xitan kullimkien. Ix-xitan mhux Alla, ix-xitan mhux qiegħed kullimkien. Ix-xitan ma jafx kollox u x-xitan ma jistax jagħmel kollox. Alla biss qiegħed kullimkien, Alla biss jaf kollox u Alla biss jista' jagħmel kollox. Xi drabi x-xitan min nieħdu bħal Alla imma negattiv. Intqajt ma' nies li jaħsbu li x-xitan qiegħed kullimkien, jaf kollox u jista' jagħmel kollox. Din mhix vera. Dan Alla biss jaf kollox. Qiegħed kullimkien u jista' kollox. Ix-xitan hu limitat, huwa kreatura. Intelligenti ħafna aktar minna, ta' forzi superjuri ħafna aktar minna. Mhuwiex Alla, mhux daqs Alla, bl-ebda mod eżisti. U s-sabiħa li aħna l-mulej tagħna din il-qawwa anke kontra l-oppressjoni diabolika. Ix-xitan eżisti diġà huwa tellif għaliex Ġesu rebaħ kollox fuq is-salib. U allura għandna bżonn eżisti ninfettħu ħafna aktar għal qawwa tal-Ispirtu. Kemm kontra il-ħidma ordinarja tax-xitan, it-tentazzjoni, u kemm kontra l-ħidma straordinarja tax-xitan b'mod partikolari dik li hija l-oppressjoni diabolika u l-possessjoni diabolika. Hija interessanti eżisti jiena rajta għalina diversi drabi. Illi fejn hemm miftuħ għal ħidma tal-Ispirtu Santu, faqdiet, gruppi, prayer groups li huma miftuħ għall ispirtu Santu, nies li jkunu influenzati mill-ħidma tax-xitan, ix-xitan jinkixef. U n-nies jinħelsu. In-nies huma liberati. Liberati. Kemm sabiħa anke l-Knisja eżisti. Meta tinfetaħ dejjem aktar għal qawwa tal-Ispirtu. Xi drabi jeżisti aħna faċilment norbtu hekk din il-qawwa tal-Ispirtu biex jitkeċċa l-ħażem il-ħajja tagħna ma l-eżorċiżmu. L-eżorċiżmu kif nafu jista' jsir minn saċerdot imqabbad mill-isqof biex jagħmel it-talba tal-eżorċiżmu, talba liturġika uffiċjali tal-Knisja. Però fil-Knisja kien hemm tant qaddisini li ma kinux eżorċisti saċerdoti fosthom Santa Katarin ta' Siena li kienet mara. Ma kienx qassis, ma kienx eżorċista, u l-eżorċisti stess kienu jibatu n-nies għandha. Sabiex fil-preżenza tagħha li mxajtnin kienu jinħelsu. Għaliex għax kienet mara mimlija bl-Ispirtu Santu. Fejn hemm il-ħidma, fejn hemm il-preżenza tal-Ispirtu Santu, ix-xjaten jinkixfu. Issa ħanisistir naraw li huma dawk l-armi biex ngħidlek l-odda, il-manifestazzjonijiet jekk irid inkun iktar korrett tal-Ispirtu li bihom iridu ninħelsu mill-ħidma tax-xitan fil-ħajja tagħna. L-ewwel ħaġa sistijej hija l-istess preżenza tal-Ispirtu. Aħna rridu nkunu nies mimlija bl-Ispirtu Santu. Il-preżenza tiegħu ix-xitan jobbodu lill-Ispirtu Santu taf għaliex? Għaliex l-Ispirtu Santu huwa l-imħabba tal-Alla imsawba fi qlubna kif jitsampaw fil-Rumani kapitlu 5 vers 5. U x-xitan huwa bil-maqlub tal-imħabba huwa mibeda. U l-imħabba l-mibeda ma jgħodux flimkien. Jew l-Ispirtu tal-Alla jmexxik jew ix-xitan it-tnejn flimkien ma jeżistux daw. Bħal il-ma u ż-żejt qatt ma jitħaltu. Allura sistijaj, l-ewwel ħaġa il-preżenza tal-Ispirtu.
nitolbuh lill-Ispirtu Santu. Fil-veni kreator, it-talba biex ngħidu hekk ħansejħel uffiċjali, ma mhux xijak. Ma it-talba lill-Knisja ilha titlob għal tant sekli għandha propju strofa minnhom fejn fiha apparti nitolbu l-Ispirtu Santu biex jifejjaqna fiżikament, imma nitolbu anke l-Ispirtu Santu biex jeħlisna mix-xitan. Huwa s-seba ta' Alla insejħulu fil-veni kreatur l-Ispirtu Santu biex jeħlisna mill-qawwa tax-xitan. Mela il-preżenza tal-Ispirtu. It-tieni ħaġa anke li l-Ispirtu Santu jagħtina hija l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla maħbubin tiegħi hemm relazzjoni qawwija bejn il-kelma tal-Alla u l-Ispirtu Santu. Dawn it-tnejn jaħdmu flimkien. Waħda x'kien l-Ispirtu Santu li nebbaħ il-kelma tal-Alla. U t-tieni ħaġa li il-kelma tal-Alla tieħu l-qawwa tagħha taħt il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Ma tibqax kelma miktuba itra linka fuq ktieb, imma ssir kelma ħajja bil-qawwa tal-Ispirtu. U għalhekk illi San Pawl meta jitkellem dwar it-taqbida tagħna kontra x-xitan fil-kapitlu 6 tal-ittra l-Efesin jgħidilna biex nieħdu x-xabla tal-Ispirtu li hija l-kelma. Il-kelma San Pawl jgħidilha x-xabla tal-Ispirtu. Ix-xabla tal-Ispirtu Santu li hija l-kelma ta' Alla. Eżis tiegħi għandna bżonn u nixtieq inħeġġitkom u mhux ħanieqaf inħeġġitkom. Aħna eżis tiegħi sfortunatament ħafna minna l-Kattoliċi il-kelma ta' Alla, l-Bibja, t-Testament il-Ġdid mhuwiex f'idejna. Ma naqrawx il-kelma ta' Alla. Maħniex mitħla tal-kelma ta' Alla. Imbagħad nintaqgħu maħutna nsara li mhumiex Kattoliċi, jkunu Evanġeliċi, Protestanti, Pentekostali, u tarhom bil-Bibja kullimkien, u n-nies jgħidulek għax aħna meta mmorru hemmhekk qegħdin naqraw il-Bibja, issa qegħdin nitalmu l-Bibja. Eżistiej, allura aħna x'qegħdin nagħmlu bħala Kattoliċi? Jekk aħna maħniex nagħmlu l-Bibja, u aħna li qegħdin fl-iżbal? Jekk aħna maħniex bis-serjetà nieħdu bis-serjetà l-kelma tal-Alla, niċċaqalqu, inqumu qawma fuq tagħna. U nsiru miħtla tal-kelma, allura hemm xi ħaġa nieqsa ġewwa fina eżisti. Il-kelma tal-Alla għandha tkun għand kull wieħed u waħda minna. Għamlu ħilitkom illum għandna mezzi differenti, anke bit-tablets, bis-smartphones, illum nistgħu nżorru l-Bibja magħna l-ħin kollu fuq dawn l-affarijiet. Il-Bibja hija sors qawwi fil-ġlieda tagħna, mhux biss imma anke fil-biġla tagħna kontra xitan. Ftakru Ġesu meta kien ittantat fid-deżert mix-xitan, Ġesu jikkwotalu l-kelma ta' Alla. Laqqas il-kelma tiegħu innifsu Ġesu. Għaliex għax kien l-Ispirtu li ħadu fid-deżert u Ġesu kien akkumpanjat mill-Ispirtu u l-Ispirtu taħ il-kelma li kellu bżonn il-Ġesu dak il-ħin stess. Aħna għandna bżonn nisistijaj. Janka bħal Ġesu nnifsu li l-kelma tal-Alla ngħixu biha. Biex fit-taqbida ma' Satana l-kelma tal-Alla tkun diġà kif jgħidilna Salm 119. Maħżuna ġewwa fina il-kelma. Bħal Marija l-mara li kienet tisma' l-kelma u żomma f'qalba. Eżistiju nagħmlu ħilitna, nitħabbu mal-kelma tal-Alla. Mela l-preżenza tal-Ispirtu, il-kelma tal-Alla. Tielet ħaġa li fejn aħna nesperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu hija s-sagramenti. Is-sagramenti huma qawwa tremenda kontra x-xitan eżistiji. Ibda mill-Magħmudija fejn fiha aħna niċħdu lix-xitan fil-veru sens tal-kelma, il-qrar fejn aħna hemmhekk fil-veru sens tal-kelma ninħelsu mill-ħakma tax-xitan mill-ġdid fil-ħajja tagħna. L-Ewkaristija, il-preżenza ta' Ġesu innifsu illi ssaħħaħna, teħlisna u tfejjaqna. Ma s-sagramenti kollha kemm huma ma nix nitlu wieħed imma kollha kemm huma jgħinuna fit-taqbida tagħna kontra Satana. Anke l-miżżewġin ġeddu s-sagrament ta' żwieġ. Fihem grazzja mhux barka biss, hemm grazzja qawwa ħajja
biex tinkom telbu it-taqbidiet ta' Satana. Ir-raba ħaġa sistijaj tal-forza kif insibu l-forza tal-Ispirtu fil-taqbidiet tagħna kontra x-Xitan hija l-komunità nisranija. Ftakru għal-Ispirtu Santu li jġib il-komunità flimkien. Jiena tant rajt ix-Xitan jiddajjef kif jgħidilna Tertuljanu fil-bidu tal-Knisja li meta aħna ninġabru ntolbu flimkien aħna ndajfu l-qawwa tax-Xitan f'dak il-post. Meta aħna ninġabru ntolbu flimkien aħna ndajfu l-qawwa tax-Xitan f'dak il-post. U din neħtieġuha eżistijaj. L-Ispirtu Santu joħloq il-Knisja, joħloq il-komunità. L-Ispirtu Santu wellet il-Knisja f'Pentekoste. U aħna għandna bżonn eżistijaj nifmu li l-Knisja l-għaqda tal-Ispirtu hija xirka tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jimmanifesta lil-nifsu meta l-komunità, meta l-Knisja tiltaqa' flimkien. Eżistijaj. U għalhekk l-għaqda hija qawwa tremenda kontra x-Xitan eżistijaj. U għalhekk li bil-maqlub ix-Xitan irid jifret. Ix-Xitan dejjem irid ikisser l-għaqda. Laqda fiż-żwieġ, laqda fil-familja, laqda fil-parroċċa, laqda fil-komunitajiet reliġjużi, laqda fil-komunitajiet tal-lajċi. Irid jifret, għax jaf li meta jifret u jirbaħ. Għaliex aħna ma jkunx is-saħħa biex niġġieldulu. Għax l-Ispirtu jingħata fil-komunità. U l-ħames u l-aħħar aspett nixtieq nara il-forza kif jagħtina l-Ispirtu fit-taqbida tagħna kontra x-Xitan hija anke permezz ta' Omna Marija li hija l-arusa tal-Ispirtu Santu kif kienu ħobbi sejħilha San Franġis d'Assisi. Il-Madonna bħala l-Immakulata Konċezzjoni għandha relazzjoni intima partikolari ħafna mal-Ispirtu Santu eżistijaj. Għandha relazzjoni intima u partikolari ħafna mal-Ispirtu Santu. Ħafna. Min qalbi nħeġġiġkom induru lejn il-Madonna fit-talba ta' Rużarju mu speċjali. Meta aħna tolbu Rużarju aħna hemm l-esperjenza ta' ċinaklu, l-esperjenza ta' Pentekoste. Meta titlob ma' Marija dejjem tirċievi mill-ġdid l-Ispiritu li mhux Marija tijunna ma tijunna Ġesu. Imma aħna ma' Marija fil-Rużarju nikkontemplaw il-Ġesu u bħarsitna fuq il-Ġesu meta nitolbu nirċievu mill-ġdid l-Ispiritu. Għalhekk Rużarju warma qawwija tant kontra x-Xitan, kontra d-dnub, kontra l-ħażen. Għax hemm marbuta din il-qawwa tal-Ispiritu. Jalla li kif Ġesu għalinna kien ikeċċi xjaten bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, aħna wkoll noħorġu rebbieħa fuq ix-Xitan fil-ħajja tagħna bl-istess qawwa tal-Ispirtu. F'dan l-Ispirtu eżistijaj nistedinkom sabiex tinaqdu magħna għal-laqgħa ta' talb ejjowandi, għal-laqgħa ta' talb u evanġelizzazzjoni. Laqgħa li mmexxija darba fix-xahar jien Father Hayden flimkien mal-Apostli Franġiskani ħalli fiha nkunu nistgħu verament ninfettħu għall-qawwa tal-Ispirtu Santu li jrid ilaqqana ma' Ġesu biex il-Ġesu aħna insiru nafuh b'esperjenza personali. Il-laqgħa li jmiss sejra tkun il-ġimgħa 20 ta' Frar fis-7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastjan ħal-Qormi, il-Knisja ta' San Bastjan ħal-Qormi taħt għandha kripta vera ħelwa ħafna biex niftehmu sa' knisja taħt l-art. Komda ħafna ġli għamilna laqgħa hemmhekk fejn nistħossuna wkoll miġburin flimkien madwar il-Mulej Ġesu, ħalli hemmhekk ikonna din iċ-ċelebrazzjoni ħajja fejn aħna nistgħu verament ninfettħu biex nintaqgħu mal-Mulej Ġesu. Ġesu li jrid ifejqek illum, Ġesu li jrid ikompli għalmek, Ġesu li jrid jaħfirlek, Ġesu li jrid jagħtik ħajja ġdida. Għalhekk ejjew il-ġimgħa 20 ta' Frar 7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastjan ħal-Qormi. Ejja intu ġib il-ħaddieħor miegħek mu speċjali anke kielek il-bot minn Ġesu mill-Knisja. Taqtax qalbek, anke qiegħed f'sitwazzjoni forsi mhix eżattament skont il-kelma tal-Alla, skont it-tagħlim tal-Knisja f'ħajtek. Ejja, dan huwa mument biex int tiltaqa' ma' Ġesu jew aħjar tħalli lil Ġesu jiġi jiltaqa' miegħek u jħobbok u jerfek u jaqilek u jfejqek u jagħtik tama u ferħ ġdid fil-ħajja tiegħek.